Żagħżugħa ta' 20 sena tinsab fil-periklu tal-mewt wara li nqabdet bejn żewġ vetturi fil-Mellieħa. L-inċident seħħ il-ġimgħa filgħodu għal ħabta tal-11:15 fi triq il-Marfa. Il-pulizija marret fil-postu minn investigazzjonijiet li saru, ir-riżulta li kienet seħħet ħabta bejn karozza misjuqa minn raġel ta' 57 sena residenti ħażebbuġ u karozza oħra misjuqa minn raġel ta' 44 sena residenti Għajnsilem. Fil-ħin tal-impatt iż-żagħżugħa li hi residenti ħażebbuġ spiċċat weġġet serjament wara li nqabdet bejn iż-żewġ vetturi. Membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili waslu wkoll fil-post sabiex jassistu. Iż-żagħżugħa ngħatat l-għajnuna minn tim mediku ittieħdet l-Isptar Mater Dei b'ambulanza u ġiet iċċertifikata li soffriet feriti seri u li tinsab fil-periklu tal-mewt. Il-Maġistrat tal-Għazza Viktor Għaxaq ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta. Albaniż ta' 22 sena residenti ħaltarxien jinsab l-isptar jissielet għal ħajtu wara li kien involut f'inċident ta' traffiku f'Ħaltarxien stess. Il-każ seħħ il-ġimgħa għal ħabta ta' 6:30 ta' filgħodu fi triq Sana Nart meta żagħżugħ intlaqat minn karozza tal-għamla Toyota misjuqa minn żagħżugħ ta' 24 sena residenti Żejtun. Tim mediku wasal fil-post sabiex jassisti u ambulanza ħadet lill-Albaniż l-Isptar Mater Dei sabiex jingħata l-kura meħtieġa. Aktar tard ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu. Il-Maġistrat tal-Għazza Caroline Farrugia Frendo ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.